Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Adrian Delija jaħseb u jittama biss li b'dak li jagħmel jista' jiġi riabilitat fil-Partit Nazzjonalista maħnuq mill-establishment. Kien dan is-sentiment u messaġġ li għadda f'artiklu li ppubblika fuq il-blog tiegħu l-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt u ex kandidat nazzjonalista Manuel Delija. Manuel Delija, wieħed mill-ewlenin fil-forza tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista, kiteb artiklu brabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. Kiteb li kikullum Defni Caruana Galizja titfajneja fuq Adrian Delija li skont Manuel Delija konxjament injora informazzjoni ta' Caruana Galizja brabta mal-każ u jifhem li jista' jitfejjaq fil-waqt li jittama li jiġi riabilitat. Wieħed mill-ewlenin li jiġbed l-ispak tal-kap nazzjonalista Bernard Grech tant li qallu sa mill-bidu biex ma jaxxaqix għax inkella ma la jisibu lil xi ħadd ieħor minn floku, enfasizza li l-ex kap nazzjonalista jista' biss jittama li jiġi riabilitat fil-Partit Nazzjonalista ikkontrollat mill-establishment. Id-dikjerazzjoni ta' Manuel Delija hija riżultat tal-fatt li l-fazzjoni ta' Adrian Delija reġgħet tissaħħaħ fil-Partit Nazzjonalista maqsum f'elf biċċa bl-establishment li għandu il-kontroll sħiħ tal-kap ma jridx laqqas jagħti imqar punt lil ta' Delija biex iħossu iżjed rebbieħ fil-Partit Nazzjonalista. L-inkontri bejn Manuel Delija u Adrian Delija dejjem kienu jħarqu. B'tal-ewwel kien qal li l-ex kap u n-nies tiegħu ħaqhom l-aktar ċirku font tal-infern fil-waqt li l-ex kap kien jgħid li dak li ġab lill-arriva f'Malta huwa giddieb. Il-kunċett tar-riabilitazzjoni fil-Partit Nazzjonalista huwa wieħed imħaddan ferm. Fil-fatt, il-kap stess Bernard Grech kien qal li jistgħu jiġu riabilitati nies fil-partit tiegħu b'Delija kien wieġbu ċar li ma jaqbilx u saħaq li biex wieħed jiġi riabilitat irid ikun għamel xi ħaġa ħażina.